Mis-sena skolastika li ġejja edukaturi mal-Gvern se jkunu jistgħu jieħdu sa sena lif imħallas għal raġunijiet ta' studju. Ħabbru dan il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Ministru Evarist Bartolo waqt żjara fl-iskola sekondarja fi ħdan il-Kulleġġ Santa Clara f'Pembroke. Hawnhekk il-Prim Ministru u l-Ministru Bartolo kellhom l-opportunità li jiltaqgħu mat-tfal fis-sistema koedukattiva li issa jinsabu fit-tieni sena tagħhom. Dan hekk kif din l-iskola kienet l-ewwel waħda li adottat din is-sistema. Il-Prim Ministru innota li fi kwestjonarju mill-istess skola dwar il-koedukazzjoni, it-tfal kellhom attitudni pożittiva. U sabiħa ħafna il-feedback li pratikament tingħalaq f'sentenza waħda what's the big deal, dik li qed jgħidulkom l-istudenti. U fil-verità iktar forsi kienaw naqra ġeb minn nies li ma kinux qegħdin jifhmu eżatt is-sens tagħha din il-kwistjoni kollha milli fil-fatt mill-istudenti li l-bniet u s-subin jieħduha bħala ħaġa naturali ħafna li jkunu qegħdin flimkien. Denna li sistema bħal din tagħti l-kuraġġ biex il-Gvern dejjem ikompli jieħu l-passi biex titjib l-esperjenza edukattiva tuliedna. Dwar il-waqfa mħallsa sa sena li se tapplika taħt numru ta' parametri, il-Ministru Evarist Bartolo sostna li din mhux se tkun miftuħa biss għall-għalliema iżda għal kategorijiet edukaturi. Il-Prim Ministru sostna li inizjattivi bħal dawn li jitolbu investiment notevoli huma mmirati biex l-edukaturi jiżviluppaw il-ħiliet tagħhom sabiex jittejjeb il-livell professjonali u bekk l-istudenti jirċievu dik ix-xi ħaġa iktar mis-sistema edukattiva. Tenna li b'din l-inizjattiva se tkun imwettqa wegħda oħra mill-manifest elettorali tal-Partit Laburista. Dan il-ftehim intlaħaq ukoll b'kollaborazzjoni mal-Union tal-Għalliema l-MUT. Il-President Kevin Bonello sostna li din l-opportunità ġdida se twassal għal ġid kbir fl-edukazzjoni biex l-edukaturi itejbu l-istudji tagħhom u tissaħħaħ is-sistema edukattiva. Il-kelliema preżenti il-kol saħqu li minkejja l-isfidi u n-nuqqas taqbil li ġieli jinqalgħu bejn diversi entitajiet bi spirtu ta' kooperazzjoni jintlaħqu r-riżultati li jiswew ta' ġid tal kulħadd.